Marzu li ġej se jara r-ritorn tal-Festival Tant Prestigious il-Festival tal-Kanzunetta Maltija. Blisem il-ġdid ta' Mużika Maltija, Festival Kanzunetta Maltija. Dan qed isir b'inizjattiva tal-Gvern u l-Aġenzija Festivals Malta. Min il-festival li rritorna fl-2013 u fl-2016 qatt ma rreġa stabbilixxa ruħu bħala festival ewlieni fil-kalendarju kulturali Malti. Il-Ministru għal-Kultura Jose Herrera għal li dan il-festival u għammirat biex i kompli talent malti u l-kanzunetta maltija. Minna ħatija u ċermen tal-festival Raymond Buġeja, sosna li dan il-festival se jkun qed servi bħala pjattaforma għal artisti, kompozituri u autori lokali kifu kol għal lingwa maltija. U esprima sodisfazzjon li l-kanzunetta maltija t mill mil-ġdijt fosta bil ġieħu d-dinjeta kolla illi li Il-chairman tal-Aġenzija tal bord ta' Festivals Malta, Sur Norman Hamilton, saħa ha illi issa dan il-festival se jkun qed fil-kalendarju kulturali tal-Aġenzija Festivals Malta. Id-direttur ta' Festivals Malta Anabel Stivala ta' tħarsel lejn regolamenti li jinsabu fuq is-sit elettroniku mużika.org.